Mhux qiegħed hawn sabiex inħalli l-affarijiet kif huma l-irwol illi nokkupa jeżisti biex iġib il-bidla sostna dan il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler waqt laqgħa tal-Kumitat Parlamentari tax-Xogħol tal-Kamra fejn insista il ma kienx se jaċċetta argumenti li persuni li preżentament jinsabu taħt investigazzjoni wettqu aġir illi kien ilu jsir għal tul ta' snin. Waqt il-House Business Committee Hisler iddefenda wkoll il-fatt li huwa ex-politiku f'din il-kariga u insista li tali deċiżjoni ttieħdet sabiex min jokkupa l-kariga jifhem kif taħdem il-politika u kif jaħsbu il-politiċi. Dan wara li matul ix-xahar illi għadda il-Whip tal-Gvern Laburista Glenn Bedingfield insista li bħala ex-politiku ixxekkel il-kredibilità tal-uffiċċju u akkużah b'deċiżjonijiet partiġani, akkuża serja minħabba l-fatt li Hisler serva bħala membru parlamentari mal-Partit Nazzjonalista bejn l-1995 u l-2003. Fil-waqt li l-Prim Ministru Robert Abela tax jifhem li ser jagħti bidu għal diskussjoni dwar l-irwol tal-Kummissarju għall-Standards b'George Hisler jisħaq li l-irwol tiegħu ma jistax ikun wieħed popolari u li jintoġob ma' kulħadd. U insista li l-fatt li jissaħħu l-standards ifisser bidla bżonjuża u l-fatt li niddefendu aġir illi jseħħ għal tul ta' snin ma jreġġix. George Hisler sostna li jrid ikun il-vuċi tas-sens komun.